il-Berġa ta' Kastilja u l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Illum il-ġurnata huma sinonimi, iżda dan mhux dejjem kien il-każ. Fil-fatt, il-Berġa oriġinarjament kienet isservi lill-Kavallieri, uħud minnhom ġejjin minn Kastilja fi Spanja. Iltqajna mal-espert dwar il-patrimonju kulturali ġew Magro Conti li spjegalna kif il-Gran Mastru Pietro del Monte kien għajjat lill-Kavallieri mill-Birgu għall-Belt. U sakemm inbniet il-Belt kapitali, il-Kavallieri kienu joqogħdu fl-ewwel forma tal-Berġa ta' Kastilja li kienet magħmula minn kmamar tal-injam. Bla dubju, il-Kavallieri kienu għażlu l-aktar post għoli u prestiġjuż li kien hemm fuq l-għolja xi berras. Kienu għażlu l-iktar post għoli fejn hawn il-Berġa ta' Kastilja biex jibnu dak li jedulu l-Berġ tagħhom. L-Berġ huwa kunvent, għax dawn naftakru li kienu monastiċi, kienu jisom patrijiet, jgħixu flimkien, jieħdu l-vot ta' ċelebat ukoll u tal-kastità u allura jgħixu bħala patrijiet. Però primarjament il-missjoni tagħhom kienet illi apparti jkunu reliġjużi, ikunu wkoll ospitaliera. Kien imbagħad il-Prim Ministru Domingku Mintoff li ddeċida jimxi mill-Berġa tal-Agona aktar l-isfel fil-Belt għal punta tal-għolja biex bekk il-Berġa ta' Kastilja saret l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Mintoff iddeċida ftit xhur wara li tela fil-71 illi juża Kastilja bħala l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Ġala darba l-Ingliżi kienu bdew biex jitilqu. Ovvjament għażel l-isbaħ Berġa l-iktar waħda li qiegħda f'post prominenti u li sallum it-terminu Kastilja Malta nifhmu l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Allura xi kultant in-nies ishom jinsew naqra l-oriġini ta' x'kienet u ma kienx. Apparti l-arkitettura ta' barra li tpaxxi lil kull min jgħaddi minn qudiema, Kastilja hija daqstant ta' ġawra fuq ġewwa. B'mod speċjali, Magro Conti semmilna il-Kamra tal-Kabinett. Għandek set ta' pitturi ta' portraits ta' ritratti tal-Prim Ministri ta' Malta, allura fl-istess ħin għandek min għamel lil Malta. Sewwa, il-Prim Ministri li qed jirrepreżentaw lil poplu għax jiġu eletti u allura fl-istess ħin hemmhekk għandek l-istorja ta' Malta in the making. U meta tirrifletti li int min kun fil-kabinett għandek daw il-portraits, għandek daw il-missirijiet ta' Malta, qablu fl-imkien ma qablux li tikaw id-dibattew ma ħolqu in-nazzjon li għandna llum. Magro Conti temm jgħidilna li l-Berġa hija eżempju xempju tar-rikkezza tal-patrimonju Malti u sostna fuq l-importanza li dawn il-postijiet storiċi u kulturali nieqgħu nieħdu ħsiebhom. Eżempju tajjeb ta' kif binja antika jekk tieħu ħsiebha kemm tista' tuża jekk kienu il-Kavallieri, il-Franċiżi, l-Ingliżi u aħna l-Maltin baqgħet tintuża.